Kif fadal biss l-aħħar irtokki fil-mina tal-imrieħel din issa tista' tintuża mis-sewwieqa filwaqt li ser jitkompla l-proġett bil-bini tar-roundabout ġdida ta' fuq il-mina. Din ir-roundabout li hija konnessjoni oħra diretta li taqsam minn fuq il-mina f'direzzjoni opposta mill-parti ta' triq l-imdina li tiġi f'Birkirkara lejn Ħattart ser tinfetaħ fil-ġimgħat li ġejjin. L-Aġenzija Infrastructure Malta qed tippjana li tkun lestiet l-imrieħel Underpass Project sa tmiem is-sena. Dan itħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta Ivan Falzon. Il-Kap Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta qal li l-għan ta' dan il-proġett huwa li jtejjeb il-konnettività bejn it-Tramuntana u n-nofsinhar ta' Malta. Huwa qal ukoll li dan il-proġett jikkumplimenta il-proġett ta' Central Link. Dan huwa proġett li jikkumplementa il-proġett ta' Central Link u maħsub intendi biex jelimina traffic lights li kienu joħolqu ċertu dewmien speċjalment fil-peak hours meta jkun hemm ħafna traffic. Il-Ministru Aron Farrugia qal li permezz ta' dan il-proġett il-konnettività ser titjieb. Barra minn hekk qal ukoll li qed isir xogħol qatih sabiex dan il-proġett jitlesta fil-ħin. Qegħdin naraw il-proġetti li għandna fil-pajjiż jibdew jitlestew, għandna bżonn nlestuhom ħantu nifs ġdid lill-familji tal-madwar, imma mbagħad inħabbar proġetti oħrajn il-pajjiż tant għandu bżonn minħabba qas investiment li saru għal diversi snin taħt amministrazzjonijiet oħra. Bħala parti mis-Central Link Project fl-2020, l-Infrastructure Malta bniet 2 korsijiet ġodda fi direzzjoni opposta lejn il-punent mill-bypass lejn Ħalbalzan u Ħattart. Filwaqt li ser inaqqas l-att ta' vetturi u l-veloċità tas-sewqan madwar ir-roundabout ġdida, l-imrieħel Underpass Project ser jippermetti l-introduzzjoni ta' punti taqsim li jevitaw il-periklu għal dawk li jkunu bil-mixi jew bir-rota bejn Birkirkara, l-imrieħel u Ħalbalzan u triq il-ħofor, triq rurali li twassal għal Ħażebuġ u Ħalqormi.